Nilqawkom magħna, intom l-udjenza ta' Facebook u anka ta' YouTube. Nispera li għalikom il-ħin tal-worship kien sabiħ ukoll. Grazzi mulej għal-preżenza li il-mulej jonorana bija. Kemm sabiħa fejn wieħed jew tnejn ikunu f'ismu u jkun f'nofshom. Ovvjament, mingħajru is-service huwa vojt, għaliex fl-aħħar mill-aħħar iċ-ċentru huwa hu. Amen. Nixtieq nirringrazzjah li ikun u li pjana dak li nkunu ħanejdu u l-affarijiet ma jkunux ġejjin minna u jikkompli jikkonfermalek kemm bil-kant, kemm min jitkellem qablek. U nixtieq nirringrazzja anka lil pastors li tawni l-opportunità illi nixxerja dan il-messaġġ. U naf li għadkom kif poġġejtu, ma jien nħobb inġilkom tagħmluna exercise. Allura ħanerġa' nqajjimkom ftit. Ħalli nitolbu flimkien, ħalli nirringrazzjaw il-mulej qabel nibdew. Huri arabara xjeri sikri. Rixxa arabara kissindirerx. Mulej Qaddis nirringrazzjawk mulej. Nirringrazzjawk Mr. Qaddis l-lum edinaw biex għal darbohra nerġgħu nieħdu minn dak li inti se tipprovdinna missier. Grazzi mulej Qaddis li inti ma żommniex neqsin mill-kelma tiegħek mulej. Nitolbuk missier biex tnaddafna llum missier. Dbirkinna qalbna missier. U iwa f'isem Ġesu Kristu aħna mhux sejrin lura ma ħammorru l-qudiem mulej. Iva Mr. Qaddis, aħna nemnu l-kelma tiegħek missier. Nemnuha minn Genesis Apokalissi missier. U dak kollu li huwa għalina missier ħanoħduh u ngħixuh u nożżuh f'isem Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek. Amen. Poġġejna aħwa, poġġejna bil-qiegħda. L-ewwel ħaġa li ħanibda biha u li l-marra ġobha tagħmel il-copyright ħadet li biex ħanibda. Hija problema di li kulħadd jikkopja, ġifieri mhux sew. Rridu naraw naqma l-mulej di, irid jibda jagħmilhom naqra fil-moħħ bil-affarijiet qabel jikxifhom għax jibda jagħti l-brief sa jiġri, jħobb jagħti ħafna previews. Il-messaġġ tal-lum li poġġi li f'qalbi u nemmen li poġġi f'qalbi għal dan l-istaġun għaliex ħafna jaħsbu illi jafu minnu Ġesu. U fil-verità jafuh għax semgħu dwaru, jafu x'għamel. Imma dik mhijiex biżżejjed. L-iktar ħaġa importanti hija fejn qalbek. Il-qalb tiegħek fejn tinsab. Ġesu jinsab fiha l-qalb tiegħek. Jew ġast moħħok għatem Ġesu biss. Li f'xin tiftakar xin jiġi moment f'ħajtek tgħid ħanitlob, ħammur il-fellowship. Għalfejn ġejt illum inti hawn? X'in ir-raġuni li llum ġejt hawn u poġġejt bil-qiegħda biex tisma' x'in ir-raġuni għalfejn ġejt? X'qed tistenna? X'saqsejtu l-mulej qabel ġejt hawn? Tajtu għal xiex illum ikellmek il-mulej? U rejtu li int għandek għaġġ biex tisma' dak li għandu xi jgħidlek? Ija tkun ħerqan għal dak li għandu lesta lik il-mulej. Jew qed tieħu kollox for granted għax taf li kull ġurnata jidlam jisbaħ fej laqat fej ħabat. U meta jfettillek tqum filgħodu tgħid ara l-bieraħ inni fuq xahar ma nkellmu l-mulej ħammur ngħidlu kelma ħa. Jisek hekk jisek għandek xi ħabib ilek ma taraħ u xi kultant tmur tgħidlu hello. Dan Alla mhuwiex l-istess wieħed illi xi darba fil-passat għalmenu fil-passat tiegħi hekk kien. Għalkemm jiena ma tantx kont immur tajjeb miegħu għax kont naraħ wisq ħażin. Illa li xkont nemmen li kull ħaġa ħażina li tiġri fil-ħajja kienet jagħmilha hu. Mentri fil-verità dan Alla kienet jipprovdi dak li hu sew. Imma id-dinja għalmitni li dan Alla huwa l-problema minflok huwa s-soluzzjoni. Illa li aħna nafu li l-għadu ħallilu qarriq. U jiġi u jibda jurik l-affarijiet il-kontrarju ta' kif fil-verità huma. Jitfalek stampa qudiem għajnejk u jamik
U int minn għalik li tant mhix sew, tant għandek raġun li Alla żbaljat. U dik inkwilsa lik 0 point. Għax fl-aħħar mill-aħħar huwa Alla li jista' jibdel dak kollu li f'din id-dinja huwa dlam. Il-messaġġ tal-lum jismu qalbi soda fik. F'min ħatkun soda qalbi? F'ħadd iktar ħlief f'Ġesu. M'hemm soluzzjoni oħra l-qalbek. Topera kemm topera qalbek, l-unika soluzzjoni li hemm biex din il-qalb tibqa' tħabbat u ħajja huwa Ġesu. U wieħed mill-iktar vrus li lili bidilli ħajti fil-bidu kien il-biċċa li serqet li Mattew 11 vers 28 qiegħed miktuba wara min jaħseb li qed naħseb issa. U nixtieqkom li tmorru fih. Mattew 11 vers 28. Dan il-vers, dawn il-ftit kliem kienu kambjament għal ħajja tiegħi. U kienu kambjament għal ħajja tiegħi għaliex bih dan il-vers ma stajx naqpa nħares lejn Alla bħala xi ħaġa li tmur qudiemu u għandu kollox u inti isek m'għandek xejn, inti isek dak id-dudu ċkejken li x'in irid jafġek u jarmik. Imma fil-verità f'dan il-vers jurik li dan mhuwiex hekk. Jurik li ma li tajtu ħajtek issa madux ġast Alla ma sar il-missier. U l-missier ma jħalli qatt nieqes lill-ulied. Huwa dejjem lest għalihom biex jirċievi dak li għandhom f'qalbhom għalih, lest biex jismagħhom, lest biex jara x'għandhom bżonn, qatt tal-ħin magħhom. U dan Alla, dan kollu jipprovdihulna. Lest jgħidlek idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa u jien inkun jagħtem nistennik. Dan Alla jitlob ħin miegħek. Ma naraw ebda lat folot soħra li jwettqu dan, li jixtiequ ħin man-nies tagħhom. Iridu l-qima. Iridu jidru bir-rikkezzi. Għaliex? Għax mhumiex Alla. Huma folots. Huma kollha jirrappreżentaw il-wieħed lid-demonju. Intu tfaħħarhom minn tfaħħar ħadd ħlif lid-demonju. Imma Alla, l-uniku Alla ġust u ħaj, ma jistennix biss li tqimu, ma jistenna li titkellem miegħu, li tqatta' ħin miegħu. M'għandekx ma joqgħodx jistenna li tmuru toqgħod tinżel arkubtejk, imma jistenna li tmuru titgħannaq miegħu jekk jista' jkun. Għax qed jistenna jokrob lilek, mhux int tokrob lilu, u qed jokrob lilek biex tmur għandu. Biex qalbek ma teqpax vojta, ma teqpax sala vojta, ma tintela, ipoġġi tron ġo fiha. Biex fuq dak it-tron u jiġi jgħix u jammar. U dan il-vers jgħid hekk. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u imtaqlin u jien inserraħkom. Intom kollha ħallal xi ħadd barra le. Qal jekk int ħażin tiġix le. Imma anzi qallek jekk int imtaqqal, jekk inti tinsab imweġġa, ejja għandi. Ejja, qalbek għandha bżonni, ejja ħalli tiftaħ, ejja ħan operaw ġo fiha. Tħallix qalbek titqarraq dan kollu għax du jiġi jġiblek il-gilt, jitżommok gilti ta' dak li għamilt. Serraħ rasek li kieku inti ma tisbaljax stajt mutin tal-poplu. Għax kont tkun ġust biżejjed. Imma l-fatt li inti tisbalja ma jfissirx li Alla ħajabbandunak. Met inti qed tagħmel l-iżball, jekk ħateqpa' tgħix fih ħadd tkun int li tabbandunahu mhux hu. U ħajjeqpa' jiġri warajk, ħajjeqpa' jistennik, ħajjeqpa' jsejjaħlek. Mela jekk inti llum jagħtaw u forsi għadek tħossok ħażin fuq xi ħaġa li inti għamilt, ftakar li kull ġurnata titwielet u kull ġurnata tmut. Dak li sar il-bieraħ m'għadux jott illum. U llum f'xi ħin il-ġurnata ħaterġa' tintemm u għada ħjerġa' jisbaħ jum ġdid. Għalhekk jissejjaħ jum ġdid biex dak li għamilt qabel issa ma teqpax tagħmlu, ma jeqpax jott. Għalhekk nesieħu Ġesu. Ġesu qatt ma qatt joqgħod jgħajjer il dak li jkun x'għamel ħażin bih bħalma jagħmel id-demonju. Id-demonju l-ewwel itik, joffrilek, jisqik. U minn hekk ħajja
Speċjalment ħajja li kienet demonika jaf li d-demonju jipprovdilek. Imma ħajjitolbok iktar milli tak. Saħansitra ħajtek. Alla ma jirrikjedix dan kollu minnek. Alla jtik u kull met jistenna minn għandek hija dik il-ftit minuti miegħu. Dik il-qalb li lesta tirċievi dak li għandu lesta lik. Jekk hu ħajneħħi xi ħaġa minn qalbek, mhux ħajneħħiha biss għax lilu ma toġbux. Imma fil-verità kull ħaġa li l-Alla ma toġbux lilek qed toqtlok. Qed tkissrek, qed tfarkek. Jekk inti qed tagħmel żball, qed tagħmel dnub, id-dnub li qed tagħmel Alla ma jridekx taqaf tagħmlu biss għax ġast ma jridekx tiżball imma x'jaf li kull dnub li inti qed tagħmel qed iwasslek fl-aħħar mill-aħħar għall-mewt. Tgħidlu kif jista' jkun? Iċċekkja. Ħares lil min qiegħed jgħix fid-dlam. Iċċekkja ftit x'tama baqalu. Iċċekkja ftit lejn dan il-bniedem x'baqa' minnu. Għandu identità, jaf minnu. Mingħajr Alla ma tistax tkun taf min int. Għax Alla poġġiek bħala l-wild tiegħu. Din xi kultant ninsewa. Xi kultant toħroġ minn rasna. Ninsew li dan Alla l-inna għal-inna ħaġa importanti fil-ħajja tagħna. Li tajjeb li niftakruha kuljum. Kuljum, mhux darba, kuljum. Ftakar li dan lilek qed isejjaħlek it-tifel jew it-tifla tiegħu. Inti il-wild ta' Alla. Mela l-wirt li għandu Alla huwa l-wirt tiegħek. Jekk huwa r-re, inti l-prinċep jew il-prinċipessa. Inti mertu għalik dak it-tron l-istess ukoll. Għax Alla mu ħajħalli xejn nieqes minn dak li għandu fik. U l-iktar ħaġa qawwija li tittaħseb kuljum fuqha wkoll li l-istess qawwa li qajmet il-Kristu mill-mewt hija l-istess qawwa li hemm tgħix ġo fik int li Kristu jgħix f'qalbek. Mela allura inti għalfejn illum għadek tibża mid-demonju. Met inti taf li dik l-istess qawwa li jexbiha kuljum Ġesu f'din id-dinja. Dan niżel mir-renju tiegħu. Ġi f'din id-dinja ta' dlam, għex ma' nies jikpulu kuljum biex ifiqu. U kienu jfiqu. Bis-sempliċiment bid-del tiegħu kienu jfiqu. Dik l-istess qawwa qiegħda tgħix ġo fik. Il-problema hi li m'intix taktivejtja, m'intix tħalli l-qalbek tarafa biżżejjed kuljum. Għaliex? Għax l-għadu ħajamel minn kollox biex iżommok lura għax jaf li iktar minn tħat tiskopri l-identità tiegħek fi Kristu, inqas hu għandu ċans jerbħek. Infatti il-Kristu bekk ma setax jerbħu għax l-identità tiegħu qatt ma difina Ġesu, imma żamma ħajja. Għalhekk meta Pietru marfuq u warfu u saqsihom għallhom intom min tgħidu li jien. U qallu inti liben Alla l-ħaj. Għalhekk qallu fuq din jien nibni l-blata tiegħi. Ma kienx qed jgħidlu għal ġebel. Imma kien qed jgħidlu għal dik il-kelma, għal dik il-qalb ta' Pietru li għarfet minnu Ġesu. Inti llum qabel tkompli tgħix, qabel tkompli timxi, għaraf minnu Ġesu, speċjalment għalik. Tiqafx taħseb toqgħod tgħid għax il-bieraħ għamilt hekk u hekk, iqaf. Aħseb Ġesu x'qalli int, min int, x'iridek tkun, x'ħat tagħmel fih. Kemm il-ġranet ħajgħaddu iktar ma jgħaddu, iktar ma tikber fih ħatimxi minn glorja l glorja. Il-passat tiegħek iktar ħajmur warajk, tibżax qed tiżbalja għadek għaddej f'xi ħesil, tinkwetax minnu dak. Ftakar li l-Ispirtu Santu qed jagħmel renovation ġo fik kuljum. Kuljum qed iqaċċad ftit minnek. Illa għaliex inti bħal dik id-dar li hija antika. U issa f'daqqa waħda l-Ispirtu Santu daħal ġo fiha u ħajibda jnaddaf, jisboħ, jiksi, jalaq il-toqob li hemm żejda. Ħajibda jalaq bibien żejda. Il-bibien żejda li minnhom kien jidħol id-demonju, kien jgħix ġo fihom. Dawk il-bibien m'għadhomx biċwievet. Dawk iċwievet issa dinant il-mulej. U qallek dawk ħanoħodhom jien int m'għandek bżonnhom. Ħelsek minnhom dik inqal li kien qiegħed mejjed fuq is-salib. Toqgħodx tgħid għax issa għax kbirt. Issa ħammur nataħajt il-mulej, issa wasalt għax forsi ħammut, x'ħatmut? Għadek żagħżugħ, grazzi mulej, x'ħatmut?
Mela xed tikber ħatmut, jekk qed tikber mur waqt iktar fil-Knisja. Għax inti għaddejt minn esperjenzi fil-ħajja tiegħek li tista' tgħallem liż-żgħir. Taqtax qalbek. Il-mulej juża lil kulħadd mill-kbir saż-żgħir. Sempliċiment bis-sima ta' persuna tgħin il-ħaddieħor jgħix. Aħseb wara l-kelma li toħroġ minn fommok li tkun il-kelma t'Alla. Kemm tista' tgħix iktar nies. Mela aħna qalbna żgur ma tistax tkun vojta. Ma tistax tkun mejta, imma trid tkun ħajja u tħabbat. U jew tħabbat lil missier biex kuljum tersaq viċin tiegħu. Xi kultant aħna nkunu qed nistennew ħafna minn għandu l-missier. U jkun hemm affarijiet li nippruvaw immorru għalihom u noħduhom minn jedna. Għax nixtiequha ma tajniex ċans lilu jurina x'l-aħjar nagħmlu. U x'tispiċċa jiġrilek għax tkun aġġilt. Tkun qbist lilu, tispiċċa tieħu falsa stikka. U tispiċċa titlef anke dak li għandek. Għaliex, għax inti minn għalik li b'dak li għamilt ħatieħu dak il-pjaċir, dak is-sodisfazzjon. Imma ma tistax tieħu sodisfazzjon ħalli f'dak li bih itik Alla. Għax huwa lek jissejjaħ missier, għax huwa jipprovdilek, ħajtik, mhux ħajħallik nieqes. M'għandekx għalfejn tibża fil-jum ta' x'ħajjiġri. Għax ġa pjanaħħulek, ġa għallek, ġa jaf x'ħajjiġri. Fġuf ommok kienet jikkreak, kienet iżommok f'idejh. Jekk jiġi xi ħadd jgħidlek għax lilek ħadd ma riedek, għidlu ma jien kont f'idejn sit missieri. Kienet ibenninni u jieħu ħsiebi. Mela inti żgur qatt ma kont żball, għax il-mulej ħadnek miegħu ħaħsiebek. Sakemm kbirt toħriġ f'din id-dinja. U sakemm kellek in-knowledge ta' x'inhu t-tajjeb u l-ħażin, ma żammekx kontabbli. Imma once li inti bdejt tifhem x'inhu sew u x'mhuwiex, x'inqalbek bdiet tifhem u tara fl-affarijiet, hemmhekk inti bdejt issir kontabbli quddiem Alla. Għaliex? Għax Alla mhux ħajjiġġudikak fuq dak li int ma tafx. Bħal meta ġenituri tfal ikunu għadhom ma jafux, tieħ ċans ħajjitgħallem. Imma ma jfissirx li inti għax bniedem qed jitgħallem ma tiddixxiplinax. Id-dinja temm barra qed tipprova teleb id-dixxiplina, qed tipprova teliminaħħa minn kollox. Għaliex? Għax irid id-demonju jrid li ma jkunx hemm sottomissjoni. Qalbna għandha tkun sottomessa leħ. Mela hekk inti għadek m'intix tkun kapaċi li tkun sottomess lejn min jieħu ħsiebek, lejn li mal-min tiegħek. Aħseb wara kemm ħatkun kapaċi tħalli dil-qalb tissottometti ruħha lejn il-missier. Palma ġralu Liben il-ħali miskin. Meta maru rrit il-wirt, talabulu l-missieru, rridu rrit jieħdu, kollu. Maru berb u dandan u tkisser bih. Imma meta nduna li b'dak li ħama kien għadu ħaxej, kemm kien għadu aħjar meta kien għadu għand il-missier. Kien fil-ħodu kellu kollox lest, kellu kollox ippjanat, ma kienx iħabber rasu għal-għada. Meta telaq minn hemm mhux tal-li kellu jaħseb għal-għada, tal-li laqas kien kellu ċans jaqpa' ħajsa għada. Daqshekk hija l-ħajja diżastruża mingħajr Kristu. Mela jekk inti llum jagħtaw, għamel ċert li il-weekend li ġej terġa' tkun jagħtaw. Ta' wara terġa' tkun jagħtaw. U sakemm baqalek ħajja fuq dil-art, iqpa' sod fuq dak is-siġġu u iqpejja u isma' l-kelma t'Alla. Għax mingħajrha ħatmur il-baħar. U once li tereq mhux faċli titla. Tieħdu wiex for granted li u iwa x'Alla jaħfilli, vera Alla jaħfillek. Imma dak id-dnub li ntwettaq toqgħod attent. Għax jekk kien fil-ħajja tiegħek ta' qabel u inti terġa' twettqu. F'qalbek issa tjeġi jammar xi ħadd li xi ġra kellu post. U ma ġiex waħdu. Ġablek il-ħbieb biex jagħmel fest ikbar. Toqgħodx tiddejja tgħid iwa x'jien żbaljajt mhux ħanoħroġ quddiem ta' għax min jaf kemm nimmanifesta kieku. Sewwa tagħmel ejja waqgħod miegħek kemm tifla ħansi. Jekk għandek tinħeles, ħallih ħajoħroġ ħajitlaq x'tanbihem. Xi tiddejjaq, xi tistħi. Fl-aħħar mill-aħħar ħadd mu ħajjidher miegħek quddiem il-mulej. Waħdek ħatidher. U jekk hemm xi ħadd li qed joħodha bi kbira x'inti qed tinħeles, ħallih joħodha bi kbira hu, isolvija hu l-problema. Inti l-importanti li bejnek u bejn il-missier hemm kollox miftuħ għall-apert. Ma baqax dlam, ma baqax jamik
din il-qalb hija totalment tiegħu. Il-bniedem ħajprova jkissirielek b'xi mod jew ieħor. Sempliċement kelma jgħidlek il-bniedem u jitfak mhux naqalura ta'. Għaliex dak li joħroġ mill-fom ikisser il-bniedem. Daqshekk hija diffiċli kelma ta' bniedem lejn ieħor. Għalhekk aħna bħala aħwa għandna nagħmlu l-kuraġġ il xulxin u noqogħdu attenti mill-pup. Il-pup li jmorru jattakkaw lin-naċ għax huma cowards. Ifittxu naċ li għadhom jibdew. Imorru jfefsulhom f'widnejhom biex joħorġuhom mill-merħla li qegħdin. Ikisrulhom qalbhom. Għax ikunu minn għalihom li għax daw qed jidhru li qed jgħidulhom li fejn marru issem kollox tajjeb Alla jbierek. Malli jinqalgħu minn fejn Alla żrom. Iridu jindaħlu anke lil Alla fejn żrak daw in-nies. Daw lil pup iridu jindaħlu lir-raj fejn Alla ħjar huwa n-naċ tiegħu. Jipprova joħodhom. U malli joħodhom 99% fejn joħodhom għas jibqgħu jidhru. Għax fejn Alla żromu kien jaf li hemm tajjeb għalihom. Huma qaċtuhom minnu. Isek qed tgħid inti bidwi u għandek l-għeliq tiegħek taf il-aqwa partijiet tar-raba tiegħek għal dik is-siġra. U inti mortu żrajta hemm. Dik is-siġra jekk taf li hemm postax dik il-ħamrija l-aħjar għaliha di ħa tikber u tagħmel il-frott. Imma jekk taqlaħħa minn hemm u titfaħħa ġo r-ramel din tmut. U dik il-problema ta' ħafna msieken Kristjani li jiġrilhom. Li minn għalihom li nqalgħu minn post u ħajmorru ġo post ieħor. U f'daqqa waħda dik is-siġra tagħhom ħateqpa' tagħmel l-istess frott. Forsi tidher li baqgħet sabiħa l-ftit żmien. Għaliex għax f'qalbhom hemm dik l-assenza li rċivew mant il-missier. Imma mal-ħin dik l-assenza ħatibda tittaqqab u tibda niesla. Li jiġi mument bħal meta jkollok tanku jispiċċa vojt, tfittex u ma ssibx. Għaliex? Għax hemm dik it-toqba. Dik l-istess toqba li ftit żmien ilu Alla l-missier għalaqlek biex inti tkun komplut. Mela, ejja ma ħallu l-ebda lupu jiġi u jkissirna u jqaċċatna minn fejn il-missier poġġiena u żrana. Ejja ma neħduhiex bi kbira li naraw ħafna jċedu. Imma ejjew nagħmlu l-kuraġġ li nkunu aħna li ngħinuhom u ntuhom idejna. Niftħu idejna biex nilqgħu u ngħinuhom. Speċjalment persuna li taf li xi darba telaq fid-dinja u reġa' ġie lura. U rih l-istess imħabba li jurih il-missier x'in jerġa' jaraħ dieħel. L-istess mod li ġara lil Liben il-ħali x'in reġa' marant missieru. X'in reġa' marant missieru dan kienet jistenna xi tajjira tajba. Imma xirra lil missieru qallhom morru, preparaw l-aqwa festin u l-aqwa l-bies għalih. U tuħ dak li jistħoqlu. Qalbu reġet tarfet l-identità tagħha, reġet marret id-dar. U qalbna hekk titteqpa id-dar. Illa li f'dik id-dar biss hemm dak il-missier li qed jieħu ħsiebek. U grazzi mulejja u hekk għandna l-missier u l-om spiritwali li jieħdu ħsiebna. U Alla lek jażel il-bniedem, mhux il-bniedem jażel lilu nnifsu. Imma Alla jażlek. Għalhekk qabel qedtilkom ukoll li jkun hawn min jipprova jmur jaħtaf xi ħaġa li Alla għadu ma qallux li issa l-mument. Jista' jkun veru hija dik it-triq tiegħek. Imma jista' jkun dak għadu mhux il-mument għalik. Ħafna jfittxu relazzjoni. Imma r-relazzjoni tagħhom ma' Kristu għadaqqas biss bdiet. Issa jekk inti għadek ma sirx tħobb il-min iħobbok to the full. Kif ħajrnexxilek issir tħobb il xi ħadd li għadu jrid jitgħallem kif inti tgħix u tgħix il-ħajja tiegħek. Li f'xi ħin mhux ħajaqbel miegħek, li f'xi ħin ħateħel x'imkien. Mela l-ewwel qabel inti tagħti qalbek il xi ħadd ieħor, ara li qalbek l-ewwel hi ta' Kristu. U qalbu jew qalba hi ta' Kristu jekk jista' jkun iktar minnek. Jiena l-uniku raġel li nista' nċedi lil mara tiegħi għalih huwa Ġesu Kristu. Għax il-bqija dik tiegħi. U ma nħalli l-ħadd jidħol fin-nofs. Imma dak jista'.
dak jista'. Għax hi l-ewwel trid tpoġġi lilu. Ġifieri toħodix bi kbira jekk xi darba inti tmur tgħidlu għax jiena ma rridx niġi iżjed u jgħidlek jien ħammur xorta. Tinsix wettek. L-ewwel hu u mbagħad int. Alla l-ewwel u mbagħad int. Tinsix, aħna nservu Alla jur. Ma jħux pjaċir li jkun hemm min jirreplejsjah. Dan miktub fil-kmandamenti aħwa ta' mhux qed ngħidu jien li Alla jur. Jien hu Alla jur, Alla tiegħek. Tiegħek mhux tazzija jew in-nanna, tiegħek. Mela int għandek il-kontijiet miegħu, għandek kuntratt. Qed jurik li bejnek u bejnu hemm xi ħaġa. Qed jurik li bejnu u bejnek hemm sinjal ta' pożittività li xi ħaġa taqdek. Ejja ma jiġrinniex bħalma ġrala Adam u Eva fil-ġnien. Daw ma kien jonqoshom xejn. Il-perfezzjoni kienet hemm. Alla nnifsu kien magħhom. Jgħixu kuljum miegħu. Biex jieklu ma kellhom bżonn Wolt u Bolt, għax li kellhom aptit kienu jsibuh. Jekk jordnaw il-frotta ma jsibuh ix-xotta, għax ta' delivery dan ma ġi. Jaqtaw u jieklu. Imma darba minnhom ladu għaraf u nħaraq. Meta ra lil dan il-bniedem qed ikun daqshekk maħbub mill-missier, era lih id-demonju. U by the way, anka l-anġli jgħiru għalina. Meta jaraw il-Alla l-missier blima mħabba ħabna li għalina ta' kollox, sal-inqas farka li għandu Alla l-missier taħħa lili u lilek, tak il-libnu l-aziz. Min minkom ħajati l-libnu lil dak ix-xaħat li ħajitradih. Għaw xaħat li l-est jagħmilha jekk int tgħid li l-est nagħmilha ngħidlek isma'. Tlaq minn dak il-bib għax qed tikdeb l-ikbar gidba ta' ħajtek ta'. Għax ħadd mu ħajati lill-libnu għal min lest jitradih. Imma dan il-missier tant ħabb l-uliedu kollha li bat l-uniku iben ġust f'din id-dinja għalik biex imut. U fih naraw lill-missier għax hu jgħidilna jiena fih u hu fija u jiena fikom. Fejn qed jgħix Ġesu? F'qalbek. Mela jekk qalbek mhijiex qiegħda sew malla, attent, għax jekk għadu ma jgħix hemm, ifisser li int wieħed minn dawk l-arajjes li l-lampa tiegħek qed jispiċċala l-petrolju waslet biex titbattal. Attent, għax jiġi l-arus u ma jarakx. Għax int suppost dik il-lampa għadha tixal, għadha fjamma nar. Ġesu hekk iridek lilek, fjamma nar. Jistennik kuljum bħal fjamma nar. Mela tħalli jebda tip ta' ilma jipprova jiġi u jitfik. Ħafna nies madwar id-dinja tieħduha for granted għax Ġesu ma ġiex f'dik it-tali ġurnata. Inti toħodix lajt li dikinhar ma ġiex. Għax jista' jkun waqt li qegħdin issa jitfaċċa. Kien hawn min ġie mqarraq u din hija miktuba fl-Iskrittura li fl-aħħar żmien il-qerq jikber. Kien hemm min ta' dati u ħabba fihom ħafna nies spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Bijaw ġidhom taw ġidhom kollu għax qalu dikinhar ġej. Imma nesewx qal Ġesu li laqqasu ma jaf is-sija. Imma l-missier biss jaf il-mument. Ġesu jgħid fil-bieb les biex jitlaq. Biex jiġi u jaħtaf l-arusa tiegħu. Mela jekk int l-arusa tiegħu, żgur li qalbek ma tistax tkun nieqsa mill-imħabba leħ. Immaġinak sejjer tiżżewweġ il xi ħadd u qalbek aqqas biss toħseb fih. Aħseb u wara kemm ħatgħix ħajtek u għomrok miegħu. U hija l-istess problema li ħafna nies għandhom.
jien salvat jgħidlek għax jiena nemmen u qalbek fejna. Id-demonju wkoll jemmen u tant jemmen li sal-lum għadu jipprova ikisser il-Knisja. Imma ma rnexxilux u mhux ħajrnexxielu. Illa għaliex il-pedament tagħha huwa Ġesu Kristu. U bħalma lil Ġesu Kristu melbux bil-mewt, għax lil Ġesu Kristu prova jelbu bil-mewt, imma Kristu rebaħ il-mewt. Għam il-mewt u għadu ħaj. Sidek għadu ħaj. Il-kelma tiegħu għada ħajja u tidwi sal-lum. Eluf provaw jeqirduha. Eluf provaw iwaqfu l-ħuq li xandruha. Imma grazzi muleja tbaqa l-vuċi tidwi tiegħu minn fost il-poplu tiegħu li teqpa' tajjat u tsammar il-kelma tas-salvazzjoni. Aħna dik il-vuċi li baqa ta' dik il-kelma li kull min jisma' lilek qed jisma' lilu. Illa li xħankun jien jgħidlek il-mulej li nitkellem minn fommok u mhux int, mela tibżax titkellem dwaru. Din il-ġimgħa kont jgħid ix-xogħol u wieħed mill-vantana kombinazzjoni ta' il-ħsara. Kombinazzjoni. U min ġie jittowjaħ huwa witella u waqfu għażat mal-biba ta' wara. Qedlu naħseb blażat tingħalaqlek. Għalli naħseb, u kif għalaq il-biba dan il-persuna, għalli l-istra għalli kellu bżon, għalli għajin jek nidħolek il-ġenna, nidħol għazat. U dak il-ħin il-power station xelet, ping! Ġowa x-xelebda. Għazat daħal għalli għada bil-portira miftuħa. Xi pjaċir. Għetlu, mandek bżon tidħol għazat, għetlu jista jiftaħlek il-bib, u jgħidlek għaddi, my son and faithful servant. Il-laħwa għalli, veru? Tlu mela bitċajt, għetlu minti temmen. Għalli jiena falla nemmen. Għalli ma il-bqija ma nemmen xej iżjed. Għetlu sawa tagħmel. Laqwa ħaġa dik. Għalli u nemmen li jeżisti x-xitan ukoll. Għetlu żgur li jeżisti, għetlu li kieku int ma jkollokx tentazzjoni, veru? Għalli le, għalli kieku ma nidajx it-tnej. Għetlu imma l-importanti qalbek. Hemm Ġesu f'qalbek. Għalli hemm Alla f'qalbi. Għalli għax jiena ma nemminx bil-profeti. Qedlu ma jimportax. Qedlu Alla jipprofetizza, qedlu mela tiġa temmen bl-ewwel, qedlu Alla uża lil Ġesu profetizza, qedlu mela lura ġa temmen bl-ewwel profeta. Ejwa għalli jekk iwa għalli Ġesu orrajt, għalli Ġesu tajjeb nemmen għalli. Qedlu ċert li titmur il-ġenna inti għalli ju għarrit. Għalli ma ħanejdlek, għalli jinta falfejn imbrajta il-Knisja. Għalli għax jien infrit minn mal-mara, għalli ju reġa kelli tfal, għalli minix mizzowweċ. Għetlu ismani, għetlu jiena mux ħanejdlek li inti raġel ħazin, għetlu ma nistax nġudikak. Għetlu ma kiku jinflokok, jek trid tara l-ġenna. Għetlu zzowweċ, għetlu teqpax fl-izbal. Għalli ma jien ma ħosnix komdu mmur. Għalli għax meta kelli t-tarbija, peress li ma konx mizzowweċ, ridu jandu ili wara l-ħajt. Araw x'problema joħloq bniedem li suppostu missir spiritwali fuq l-ulied. ċaħdu minn xewqa li kellu li tal-inqas bil-ħażin kollu tiegħu imur jagħmdu. Qedlu dik il-preżentazzjoni, mort tippreżentaħ. Għalli jenek ista, għalli xim ma nemminx li tammidhom żgħar. Qedlu diġà mixi fi triq it-tajba. U komplejna nitkellmu għamilna kważi nofsija. Imma grazzi mulej wedni li ħanarawħaw. Għax rrit jara il-blima mod il-missier u differenti minn dak il-bniedem li hu sejjaħlu Fader. Kemm aħna x-xurtjati li għandna l-uniku missier fis-sema li ma jiġħdek qatt. Tal-bliħ. Ejja mmorru Mattew 14.
Xina nħobb naqbad naqa' ma' Pietru. Mattew 14:22. Hawnhekk ħanaraw nerġgħu għal darb'oħra qalb Pietru illi minkejja dak li bdew jgħidu l-oħrajn li dak li ġej fuq l-ilma seta' jkun fatat, Pietru afda f'leħen sidu. Inti tarfu leħen sidek? Taf minnu l-moment li Alla tikelmek? Jom inti xtinduna kull darba li Ġesu qed jiġi fuqek u qed jipprova iħabbatlek il-bieb. Pietru ġo dak it-taffiċ kollu li kien hemm ta' maltempata ma li Ġesu refa leħnu u qallu ejja. Naraw x'għamel. U minnu fih ġiel li d-disċipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet tiġa f'nofs baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom riħ kontra tagħhom. Ifisser li kull mowġa bdiet tattihom għax meta r-riħ ġej kontrik diffiċli żomma d-dajsa. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan fantasma! Qalu. U qabdu jgħidu bil-biża'. Imnalla ma kontux hemm nisa, għax kontu tajruhom naqa'. Immaġinhom jgħidu. Ġon of baħar. Anka l-ħut twerru. Iżda hu minnu fih. Kellimhom u qalilhom. Għamlu l-qalb. X'għamel? Il-qalb. Ma għalekx il-kuraġġ? Il-qalb. Fejna dik il-qalb? Tkun xjaċċuġ biċċe bit-tikka u tħalli qalbek warajk? Għamlu l-qalb jienu tibżaw xejn. Wieġeb Pietru qallu. Pietru kien ċert li hu. Għax qallu mulej. Seta qallu sieħeb, ħabib. Imma l-kemm kellu d-dubju kien ċert li hu. Għax għajatlu bl-ismu. Mulej. Jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Qalb Pietru kienet ġa taf minu Ġesu blima qawwa jopera li jista' bis-saħħa tismu biss, bleħnu biss seta' jimxi hu fuq l-ilma. Bleħnu biss. Kien għadu waqqas biss semma l-isem ta' Ġesu għaw. Bleħnu biss seta' jimxi fuq l-ilma. Għalhekk waqt li tkun qed tiġi mxandra l-kelma ħafna nies ifiequ. Għalhekk ħafna nies jinħelsu. Għax kelmtu iġa biżżejjed biex il-qawwa tiegħu topera ġewwa fik, ġewwa qalbek. Il-kelma biss waħida diġà hi ħafna. Għaliex? Għax kelma ħajja. Mhijiex ktieb, hija kelma ħajja. U jgħaddi kemm jgħaddi żmien, jipprova min jipprova, ħadd mu ħajjeq irida. Ġesu qala jien nemmina u minn ma jogħġbux isod widnieħ. Ejja qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Pietru miexi fuq l-ilma. Wow. Sabiħa mens li tara bniedem għal sidu nesa l-impossibbli u għamel l-impossibbli. Mexa fuq l-ilma.
Jien l-unika ilma li mxejt fuq u l-adira, kien inflart u mxejt ninġu fija. Hija ma nnexxilix. Dejjem inżilt. Ma mbagħad Pietru f'daqqa waħda neħħajnieh minn fuq li mgħallem. Bħalma jiġrilhom ħafna Kristjani. Li l-ewwel il-viżjoni tagħhom kien Ġesu biss. Li fil-bidu kienu jmorru jippruvaw joqogħdu ma' ġenbu bħalma kien jipprova joqgħod Pietru. Inkollu ħdeħ. Jekk jista' jkun jisma' kull kelma li qed jgħid ma jmurx jgħidha bleħnu baxx. Inħin kollu ma' ġenbu. Innotawh il-Pietru, ħin kollu jfittxu. Jisma' u josserva x'inhu jiġri. Għax qalbu riedet il-dan Ġesu. Pietru fi ftit sekondi inbidillu x-xogħol. Ma qadx imur il-ġoplas jibdel ix-xogħol tiegħu. Fi ftit sekondi bidel ix-xift. Waqaf mir-riħa tal-ħut u mara l-bniedem. U beda jaqbad lill-bniedem. Ma' Ġesu. Ftit sekondi kellu bżonn Pietru biex jimxi ma' Ġesu. Kull ma qallu ħalli kollox u ejja miegħi. U llum Ġesu lilek hekk qed jgħidlek. Ħalli kollox u ejja miegħi. Għax għandna x'nagħmlu. Imbarra baqa' ħafna qlub li għadhom vojta u għandhom bżonnok. Mela ħalli kollox, tħalli xejn miegħek, jekk jista' jkun aqqas basket, int u jien tlaqna. U matul din it-triq jista' jkun li intu miexi ħadd ixkana bħalma ġralu Pietru hawnhekk. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża, ħabat jereq u beda jgħajjad, salvani mulej! Kemm hawn min ikun qiegħed fl-aħħar ta' ħajtu jgħajjad salvani mulej. U l-mulej jisma' leħnu. Bħal dak il-bniedem li kien imsallab ma' ġenbu. Dak il-mument ma nimmaġinax li kien ikollu moħħ il xi ħadd ieħor il-mulej. B'dak l-uġieħ li kellu kien ġab iż-żejjed. Imma nesa l-uġieħ kollu. U malli qallu mulej ħudni miegħek. Nemmen li Ġesu ħares leħu tbissimlu qallu l-lejla stess kun fil-ġenna miegħi. U hekk Ġesu jagħmel miegħek. Jinsa id-dlam kollu li kont qed tgħix fih malli inti ssejjaħlu tgħidlu jien irid niġi miegħek. Jinsih kollu bħalli kieku int qatt m'għamilt xejn għax permezz ta' dak id-demm li hu xerret f'għajnejn il-missier int qed tidher nadif. Int maħsul. U ħajjieħdok miegħu. U din il-ġurnata, dik il-ġurnata jista' jkun viċin għalik. Għax ħadd minna ma jaf jekk joħroġ minn dak il-bib jibqax ħajs għall-lejla. Jew jiġix Ġesu llum. Għalhekk tkun preparat, tkun lest. Pietru qallu salvani, salvani mulej, salvani. U Ġesu mill-ewwel mettidu. Ma qadx jgħidlu, iqpem ħadd titgħallem ħalli darba oħra ma titlifx il-fidi. Darba oħra missek ġejt bil-muscles miegħek ma kontx tereq. Naħseb dak iż-żmien ma kellhomx ġim biex jitrenjaw, allura ma ħadhomx miegħu il-muscles. Forsi xeta jixxi tal-bot għax kien jistat imma naħseb kienu jintnu ħafna dak iż-żmien. Imma Ġesu ta' ħideħ u tellaw minn dik l-arqa li kien fiha. Kemm il-darba inti ħassejtek merreq u qed tifga. Għax l-għadu fgak. U malli għajjat l-isem tal-mulej u għetlu mulej salvani, inħallet. U stajt terġa' tieħu nnifs bħal dik ingħal l-istess ġurnata li intajtu ħajtek. Ftakar li dik ingħal li inti tagħti ħajtek il-Kristu, inti sirt avversarju tad-demonju.
u f'daqqa waħda m'għadekx ħabib miegħu imma sirt l-għadu tiegħu. U kull min hu l-għadu tad-demonju serraħ rasek li mhux ħajjieqaf qabel jipprova jeqirdek għax aħna nafu li hu l-qarriq, qattil u ħallil. Imma għalhekk importanti niftakru li ma qawwa il-missier qed iħalli tgħix ġo fik. Ġesu dejjem fakkar lid-demonju qallu hemm miktub. Ġesu kienu stess il-kelma u qallu hemm miktub. Mela inti liben ta' dak il-missier fakru għax dik l-istess kelma qiegħda hawn tgħix ġo fik tittoħroġ minn fommok. Fakkar lid-demonju u fakru kemm il-darba u tellif u taħt saqajk. Ħajjiġi u ħajjipprova jniżlek. Imma no way. Jien sejjer il-fuq u mhux sejjer l-isfel. Fakkara lilek innifsek kuljum. Jien sejjer il-fuq u mhux sejjer l-isfel. Jien rebbieħ u mhux tellif għax jien il-wild tar-re. U in demonju m'għandekx jed fuqi f'isem Ġesu Kristu. Naraw il-kuraġġ kemm importanti li inti jkollok. L-istess kuraġġ li kellhom ħutna ta' qabel li jgħixu qabilna. Naraw li hawn ħafna Kristjani qed jiġu maqtula kuljum u sfortunatament il-medja da ma turihx. Ma turix kemm jinqatlu Kristjani kuljum. Kuljum mijiet. U xorta jaraw kif jagħmlu biex jiltaqgħu u jagħmlu l-fellowship u t-talb u l-ħin tal-xirka bejnietom. Għax il-ħin tax-xirka, talb, worship, dan kollu importanti biex inti tkompli ssaħħaħ qalbek. It-testimonjanza tiegħek hija importanti għall-Knisja li għad fiha. Biex tkompli tgħin tibni u taqqat il-ħutek. U toqgħodx tgħid, jien ma nagħmilx differenza, inti tagħmel differenza kbira. Għax jekk ċellola waħda fil-ġisem tieqaf, il-ġisem iħossa. Meta weġġajt saqajja u ma stajtx nimxi għal ftit żmien, kienet kera. Kemm saret importanti mbagħad is-sieq. Mela hekk kull wieħed u waħda minnkom importanti għal dal-ġisem. Għax jekk inti tieqaf ġara xi ħaġa fih il-ġisem, waqfet xi ħaġa. U importanti li aħna jekk naraw ċellola li beħsiba tieqaf, nibdew nerġgħu nsostnuha d-dem ta' Kristu, nerġgħu nfakruha minn fejn bdiet. Ftakar, jekk tħossok sejjer lura, ftakar id-differenza li ġrat f'ħajtek fl-ewwel 4 ijiem li intajt ħajtek il-Kristu. Ftakar f'dak il-fervur li kellek. Ara li dak l-istess fervur ta' dikinhar għadu jgħix ġo fik. Iqpa bħal dawk it-tfal li jifirħu għax sempliċiment xi ħadd milli jieħu ħsiebhom ir-ritorn għad-dar. Alla juża anke n-natura biex tgħalmek. Il-fjura malli titla' x-xemx tifraħ għax tinfetaħ. Hekk għandek tkun inti l-Kristjan li kull fejn tisma' l-isem ta' Kristu tinfetaħ bħal dik il-fjura biex tirċievi d-dawl. Għax int l-unika sors li baqa' fuq din id-dinja huwa ftit id-dawl u kbir id-dlam, imma huwa qawwi d-dawl u tellif id-dlam. Għax Kristu hekk qal, mela hekk hu. Ħafna jgħidulek imma dak li qed tgħid inti mhux bniedem kitbu. Kellu bżonn li l-bniedem li kitbu, jekk kitbu bniedem waħdu, kellu dak l-arfin kollu li għandu għaw fl-iskrittura li ma jimmissjax vers li ma jwiġbux vers ieħor. Li hemm profesija li ma twettqitx mill-antika l-ġdid. U li ma mmissjax profesija li miktuba fil-ġdid u qed isseħħ illum. Xi prova iktar trid ħanini? Li hemm il-kodba bħal tar-Rumani jgħidulek li Kristu għex u mexa fuq din id-dinja, xi trid iżjed? Tmuru tagħla l-arka ta' Noè mibnija bil-qisien b'kollox sabuha, xi trid iżjed?
Xi provi trid iżjed? Inti mhux qed tfittex il-provi, inti qed iġġib l-iskuża għax bqajt moħħok magħluq u ma tridx tħalli l-Kristu jiġi f'ħajtek u mhux vera tfittxu. Inti qed tiqpa' tgħid li inti għandek raġun għax inti għandek il-gburija. Rajt għall-Bibja iktar minn darba. X'eqrajt? Il-Testament l-Antik waħdu u l-ġdid. Le semma wasalx għax fil-bidu ġaqtajt qalbi. Mhux ovvja tajt qalbek. Imma l-imħabba ta' Kristu għadek ma rajtix. Rajt il-qawwa tal-Alla taħdem għax fit-Testament l-Antik rajna l-Alla jopera b'mod inkredibbli kif proteġġa l-poplu tiegħu, kif mexa magħhom, kif temaħħom, kif ħariġhom minn taħt il-ħakma tal-għadu. Imma fit-Testament il-ġdid b'kelma waħda bniedem wieħed bidel dinja sħiħa li hu Ġesu. X'jonqsok tiskopri iżjed? Jiena rrid nara l-mirakli biex nemmen. Tmur fellowship. Le, ma fejn tittaraħ il-miraklu? Id-dar? Fuq quddiem it-television? X'int tkun qed tara Harry Potter jagħmel il-magic? Hemm tittaraħ il-miraklu? Il-miraklu taraħ fejn jew wieħed jew tnejn qegħdin fismu. U Kristu jiġi jgħix u jammar u l-fejqan u l-ħelsin isir. In-nies mill-mewt iqumu u jgħixu. Daqshekk hija qawwija it-twemmin meta Kristu jkun jgħix f'qalbek. Li ma tħallix l-ebda dubju jipprova jitfak fejn kont. Għax dawk kull ma jkunu qegħdin jippruvaw jagħmlu minn għalihom li jitfawlek dubju biex jieħdu r-raġun. Imma meta jarawk li inti bqajt sod, jgħidulek, ma nafx mela, ma nafx. Mhux ma tafx. Is-sottometti ruħek leħ għax qed isejjaħlek. U llum għandek ċans u għada ma tafx. U Ġesu serraħ rasek li lil dak il-gburi ħajmur ifittxu bħalma mar ifittex lil Pawlu l-Apostlu. Pawlu l-Apostlu kien joqtol il-Kristjan għax kien jemmen li hu kellu raġun. F'sekonda ra lil Ġesu u għarfu u minn dak il-ħin ħajtu nbidlet mill-lejl għan-naħar. Kull ma jkollok bżonn huwa inkontru ħaj mal-Missier. U kull dubju li jkollok jitlaq. Għax ti kollox apert biex tfittex u ssib. Il-kelma tiegħu għandha l-answer għal kull ħaġa li għalik hi mistoqsija. Kull jum malli tiftaħ l-iskrittura, il-Missier ikelmek. Malli tiftaħ fommok jisimak. U jkun ġa provdilek dak li għandek bżonn. U mingħajr ma inti taf x'inint mortetlu aħfilli, l-unika ħaġa li qed jgħidlek jien ġansejt. X'għamilt? Kun inti raġel, kun inti mara li jekk inti għadek dajjef f'xi żball u f'xi dnub, eqpa' emmen, żomm sod fil-Kristu u eqpa' emmen li l-Ispirtu Santu qed iqaċċad dak id-dnub minn ġo fik u tippruvax titfalilek fis-sitwazzjoni fejn terġa' taqa'. Jekk inti taf li kull darba li tkun waħdek taqa' fid-dnub, toqgħodx waħdek. Jekk inti taf li kif tara l-bib tal-kamra inti tiżgarra tal-qux. Jekk inti taf li dan huwa problema għalik, mur ixtri xi Nokia trid triwa ħalli la tara waqas tisma'. Chuck Norris konna ngħidulu dak. Dak huwa l-mod kif trid tibqa' timxi l-qudiem. Issa llum Alla jerġa' jtik opportunità oħra biex tiċċekkja fejna qalbek. Bħal kuljum. U inti li għad id-daru forsi stħajt tiġi hawn. Għax forsi tgħid jien żbaljajt ħafna. U li jafuni dert anke fuq it-televiżjoni meta żbaljajt. Nistħim mur. Għax jien meta rajt il-Gordon tajċ kemm ajjartu. Kien hawn ħafna nies li llum qegħdin bil-qeda u għamluha.
Imma Pastor Gordon kien l-ewwel wieħed li għannaqhom. U l-istess nagħmlu aħna miegħek. Għax aħna dinaw biex nilqawk, mhux biex inkeċċuk. Ejja b'qalbek miftuħa lejn il-mulej. U jekk inti llum jagħtaw u tgħid jien nemmen fi Kristu, naf minnu, naf dak kollu li smajt, imma qalbi għada mhijiex magħluqa u s-siġillata bid-demm tiegħu. Jekk inti għadek hekk, illum il-mulej qed itik ċans ieħor. Kull darba li jagħtaw għaliex int għandek bżonn service. Jien qabel tlajtaw fuq kelli bżonn service. Għalhekk qattajt ħin miegħu biex inkun nista' dak li għandu lest li hu jixtieq iwassal inkun lest nirċivih biex nagħtih. Għax ma rrid xejn li joħroġ minn fommi li ma tkunx kelmtu. Mela jekk inti l-lum kontaw mill-bidu taċ-ċerimonja minn x'imbdejna sissa, il-mulej ħassejtu ma waqafx kelmek, żgur kelmek il-mulej. Mhux għax tkellimt jinta. Għax jiena bħalkom jagħtaw qed nirċievi wkoll. Għax dak li qed ngħid lilkom jott id-doppju għalija. Għax once li jiena għedtu jien kontabli d-doppju. Għax mhux tal-li smajtu daħal minn wednejja, ħareġ minn fommi. Mela Alla jaf li dak li qed ngħid jiena nafu. Imma ferħan li l-mulej juża qalbi. Kemm hi sabiħa li l-missier juża qalbi. In-nies jaraw differenza fik. Jgħidulek imma inti x'għandek differenti minn ħaddieħor. X'inhi d-differenza fik? Qalbi. Fija hemm Ġesu jgħix u jgħammar. U kull ħaġa li tiġi kontrija naf li jinġareb bih. Għada ma tidirx il-vittorja, imma jeda hemm. L-għadu ħaj jipprova jkaxkarni bil-mewġ, imma jien marbut mal-blata. U waqqas jekk jagħmel l-aqwa riħ u l-aqwa mewġ, jien ma nitħarrikx. Jekk inti ma tantxilek li tajt ħajtek il-mulej taqtax qalbek. Forsi tħossa diffiċli li qed tara ċertu affarijiet jinqatgħu minn ħajtek. Forsi qed tara l-mulej jaqtalek di l-ħaġa u di l-ħaġa u di l-ħaġa. Kif ħanoqgħod mingħajrhom? Serraħ moħħok li Alla qed ineħħihom mingħajrhom int aħjar. Kull ħaġa li Kristu neħħa minn ħajti jien aħjar mingħajrha. Min jista' jkun jaf l-aħjar għalik jekk mhux il-missier? Kemm hu sabiħ il-missier? X'unur għandna li nistgħu mmorru quddiem dak li d-dinja ssejjaħlu Alla, aħna nsejħulu missier. Tafu kemm hi differenti dik? Taf x'differenza tagħmel? Inti se qed tgħid tmur quddiem xi ħadd li hu mlaħħaq u tgħidlu titlu. Imma kemm hi differenti li tmur quddiem u tgħidlu missier. Darba kont smajt this saying u għaġbitni. Jekk inti l-avukat u missierek u ġejt bżonnu, għandek għalfejn tidħol l-uffiċċju tistenna s-segretarja tik appuntament? Għandek x'għalfejn? Teqpa diħel? Mela teħdu xalikom? Jekk immut toqgħodux titolbuni? Tajjeb it-telfonix, nkun qiegħed hemm mal-kwiet, relax, tajjeb. Eqpaw deħlina lant il-missier. Għax jien ħankun qiegħed hemm ingawdih f'dak il-ħin, toqgħodx tinkwieta, mhux ħadd tellifni, għax huwa omnipotenti, gawdih kulħadd, serraħ rasek. Mela m'għandek bżonn il-ħadd, għax kulħadd kellu bżonn lill-missier. Mela hekk huma kellhom bżonnu, int m'għandek bżonn lilhom, imma lilu. Mur, iftaħ il-bib,
tħabbilx rasek, toqgħodx tħabbat għax qed jistennik bil-ħerqa. Iqpa' dieħel. U kif tidħol jgħidlek, hop, ġana f'x'għandek bżonn, settled. Dak kull mod li jitkellem missieri ta' smawiet. Settled, mhux ara naħseb ħanagħmel hekk, le. Settled, it is done. U jekk qallek hu, mhux bħal xi politikanti wiedek u ma taraħx. Dak il-ħin stess jibda jopera. Propja ġalest, ġastet jagħtik il-viżjoni biex tara. Daqshekk hija sabiħa l-imħabba tal-missier. Daqshekk importanti li din il-qalb tkun soda fih. Amen. Nqumu bil-wieqfa ħwa. Halleluja. Grazzi Gesù. Grazzi Mulej. Għalqu għajnejkom aħwa u għal ftit sekondi, ankintom li għedin id-dar għamlu bħanna, għalqu għajnejkom u ħarsu f'qalbkom u wara f'liema posti għad il-missier. U jekk għadek m'intix taraħ missier, illum ifhimha, arafa u wettaqa li hu missierek ħaj jgħix ġo fik, il-qawwa tiegħu tgħix ġo fik. Halleluja. U għalhekk niddikjaraw il-preżenza tiegħek missier fuq kull wieħed u waħda minna Mulej. Tfa' l-Ispiritu Santu fuq kull wieħed u waħda minna Mulej. Fuqna, fuq dawk li qed jarawna u jisimgħuna Mulej. Birikhom f'darhom missier. Fawwarhom Mulej. Eħlishom minn kull weġa missier Qaddis. Fawwarhom bl-imħabba tiegħek Mulej. Imlihom bin-nar Qaddis tiegħek. U f'isem Ġesu ta' Nażaret nieħdu awtorità fuq kull demonju li jipprova jżommhom milli jiġu jingħaqdu magħna Mulej. Inkissru kull pjan f'isem Ġesu ta' Nażaret u niddikjaraw ħajja f'isem Ġesu Kristu u niddikjaraw is-siġġijiet mimlijin bihom, halleluja, bl-erwieħ jersqu lejk missier u l-ebda arma msawra mill-għadu ma tirnexxi fuqhom missier Qaddis. Għall-qawwa u l-glorja tiegħek Mulej. Daw kollha li qegħdin id-dar illum nsellmulkom imma nħeġġixkom biex għada tingħaqdu magħna terġgħu. Terġax tagħmel bħalma milt illum u ma ġejtx għada ejja. Żgur li għada Ġesu ħajx wassal xi ħaġa oħra. Żgur li għandu borma riċetta differenti li malli dduqha ħadd taċċevilak. Insellmulkom u naraw